Merbħa għal din iċ-ċelebrazzjoni biex nibdew il-ġimgħa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Sant. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Biex niltaqgħu kif jixraq mal-mulej f'din l-Ewkaristija hija ħaġa sabiħa li narfu in-nuqqasijiet tagħna u fl-istess ħin nemmnu fil-ħnina kbira tiegħu. Għalhekk nitolbu maħfra ta' ħtijietna biex niċċelebraw din il-qudisa kif jixraq. Mulej, int il-kelma tal-ħajja, mulej ħnina. Kristu, int il-ħobs tal-ħajja, Kristu ħnina. Mulej, int li mħabba u l-maħfra tagħna, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u jwassalna għal-ħajja tal-dejjem. Nitolbu. O Alla, int turi id-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbeddu mit-triq it-tajba u bekk tgħinhom jerġgħu jsibuha. Għamel li kull min jistqal li hu nisrani ibiet minnu kull ma jtebba lil dan l-isem u jfittex biss dak li jagħmillu l-ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarem il-ktieb tal-Eżodu. Dak iż-żmien laħaq sultan ġdid fl-Eġittu li ma kienx jaf lil Ġuseppi u qal lill-poplu tiegħu: Araw, il-poplu ta' Ulit Iżrael kiber ħafna u sar aqwa minna. Ejjew nimxu bil-għaqal miegħu li ma jikbirx aktar u tqum xi gwerra. Jingħad mal-għedewwa tagħna, jaħbat għalina u jitlaq il-barra mill-pajjiż. U għamlu mal-min tax-xogħol fuqhom biex jaqsuhom b'xogħol jiebes. U hekk lil Farawn bnewlu l-ibniet tal-imħażen, Pitom u Ramses. Imma aktar ma kienu jaqsuhom, aktar kienu joksru u jixterdu. U l-Eġizzjani bdew jitbeżżgħu minn uliet Iżrael. U ġelu l-uliet Iżrael jaħdmu jiebes. Imlewlhom ħajjithom bl-imrar u bix-xogħol jiebes fit-tafal u l-madum u bix-xogħol fir-raba. F'kull xogħol li kienu jqabduhom, kienu jħadmuhom bl-aħrax. Il-Farawn imbagħad ordna lin-nies kollha tiegħu u qalilhom: ixtu fix-xmara x-subien li jitwildu u ħallu l-bniet kollha jgħixu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Li ma kienx il-mulej magħna, ħajjejtek Iżrael, ħajjin kienu jibilgħuna meta nxtelu bl-għadab għalina. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. L-ilma kien jerriqna, il-wied kien jgħaddi minn fuqna. Minn fuqna kien jgħaddi mewġ tal-ilma qawwi. Imbierek il-mulej li ma telaqniex priża għal snienhom. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Ħajjitna bħala asfur ħelset mix-xibka tan-nassaba. Ix-xibka tqattiet u aħna ħrabna. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej li jagħmel is-sema u l-art. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Ħejjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Alleluja,
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: Taħsbux li jien ġejt inġib il-paċi fil-art? Ġejt inġib mhux il-paċi imma s-sejf. Iva, ġejt nifret lill-bniedem minn missieru, lill-bint minn omma u lill-mara minn żewġa, u l-bniedem ikollu nies ta' daru stess edewa tiegħu. Min iħobb lill-missieru jew lill-ommu iżjed minni, ma jistħoqlux li jkun miegħi. Min iħobb lill-ibnu jew lill-bintu iżjed minni, ma jistħoqlux li jkun tiegħi. U min jerfa' salibu u jimxi warajja, ma jistħoqlux li jkun miegħi. Min isib lil ħajtu jitlifha, u min jitlif il-ħajtu minħabba fija isiba. Min jilqa lilkom jilqa lili, u min jilqa lili ikun jilqa lil dak li batni. Min jilqa profeta għax hu profeta, ħlas ta' profeta jieħu, u min jilqa bniedem ġust għax hu ġust, ħlas ta' wieħed ġust jieħu. U kull min jagħti mqar tazza ilma fris lil xi ħadd minn dawn iż-żgħar għax hu dixxiplu, tassew ngħidilkom li ma jitlifx il-ħlas tiegħu. Meta mbagħad Ġesu temm jgħid dawn it-twissijiet li 12, telaq minn hemm biex jippredika fil-bliet tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Tisma' dan id-diskors li għamilna Ġesu llum, faċli li nistgħu nitħawdu. Għaliex Ġesu jgħid ma ġejtx inġib il-paċi, imma ġejt inġib is-sejf. U jekk ma nifhmux is-sens ta' din id-dikjarazzjoni ta' Ġesu, żgur li nitfixklu, għax aħna nafu li Jallu huwa twajjeb, Kristu huwa twajjeb, ma jistax ma jippritkax il-paċi u jagħmel. Imma b'din id-diskors Ġesu jrid jgħidilna ħaġa ċarissima u importantissima. Hija kwistjoni ta' priorità. Jiġifieri l-ewwel irridu npoġġu lil Alla qabel kollox, anke qabel ħajjitna, qabel saħħitna, f'kollox. Għax min iħobb lil Alla, kif smajna l-bieraħ fil-Vanġelu, iħobb il-proxmu. U jekk ma nħobbux il-proxmu, ifisser li l-Alla ma nħobbuhx. Din hija Ġesu semma wkoll ħaġa importanti. Min ipoġġi lill-missieru, min iħobb il-missieru l-ommu aktar minni, mhux dan li jkun tiegħi. Issa x'irid jgħidilna u hawnhekk il-messaġġ sabiħ ta' din is-silta, illi jekk aħna għandna il-valur primarju tal-fidi tagħna li nemmnu f'Ġesu fil-preżenza tal-imħabba tiegħu, allura kollox jisir iżwa. U għandek nixtieq nirrakkontalkom. Meta kont kappella Ruma, kont qed nipprepara grupp ta' ġenituri għal mamudija ta' ulidhom. U daqqaw saqsejthom lil min tħobbu l-iktar, lil-bejbi jew lill-partner. L-ommijiet kollha qalu leħi il-bejbi. Il-missirijiet ma tantx irrispondew. U bad għamiltilhom domanda oħra. Lil min tħobbu l-aktar? Lill-Alla jew lill-partner? U hawnhekk ukoll tħawdu ftit min qal il-partner, min qal l-Alla. U jien tajthom risposta kif nemmen skont dan il-Vanġelu,
illi biex tħobb lill-uliedek, biex tħobb lill-proxmu, biex tħobb lill-ħajtek, trid tħobb l-ewwel qabel kollox lill-Alla. Għax min iħobb lill-Alla bħala ġenituri ma jistax imbagħad ma jħobbx lill-uliedu. Anzi, jekk verament il-koppja tgħix l-imħabba vera, dik l-imħabba tgħaddi awtomatikament lill-ulied. Disgrazzjatament illum jeżistu familji fejn m'hemmx għaqda u mħabba bejn il-ġenituri, illi hija pjaga. Imma biex insolvuha din il-pjaga, irid ikollna ġenituri li jħobbu lil xulxin għaliex jħobbu lill-Alla. U għax min jħobb lill-Alla ma jistax ma jħobbx lill-partner tiegħu, għax l-imħabba lejn il-partner tiegħu tgħaddi lill-ulied. Din hija l-loġika ta' Alla, għalhekk jgħidilna illi min jitlef ħajtu minħabba fija isiba. U xi tfisser titlef ħajtek minħabba Alla? Illi fl-għażliet tiegħek, fl-azzjonijiet tiegħek, qabel ma tgħid tagħmel xi ħaġa, trid tgħid imma dak li se nagħmel huwa l-qalb ta' Ġesu, huwa gradit minn Ġesu, iridu Ġesu, x'jaħseb dak li se nagħmel. Allura jekk instaqsu lilna nfusna, jekk Alla huwiex primari huwa priorità tagħna f'ħajjitna, allura meta nsibu risposta veru illi Alla jiġi qabel kollox għalina, allura hemmhekk inkunu mixjin lejn dusija fi ħajjitna. Għax ħafna drabi jiġri tgħid jien l-Alla nħobbu, imma mbagħad tgħidli biex inħobb lil ieħor ta' insibuha din. Inkunu dejjem il-Knisja nibda minni u mbagħad forsi niltaqa' ma' xi ħadd illi ma jaqbelx miegħi u ma nġiblux rispett jixxaqlu. Dik hemmhekk nuqqas ta' fidi. Għalhekk dan il-Vanġelu jgħid ukoll min irid jiġi warajja jilqa' lili, iġor is-salib, iġor jagħti dimensjoni serena tal-sitwazzjoni tiegħu. Għax jekk għandi problema ta' dwejja, ta' dlam, ta' dnub, kwalsiasi problema, jekk ma npoġġijiex fuq il-miżien ta' Alla, fid-dawl tal-kelma ta' Alla, mista nsib paċi miegħi nnifsi. Għalhekk hija grazzja kbira li aħna, speċjalment dawk li jisimgħu l-quddies kuljum, għax il-kelma ta' Alla tenna impoġġu lil Alla qabel kollox u qabel kulħadd. Allura għaliex Alla għalhekk ħalaqna għax iħobbna. U għax iħobbna itina il-possibilità li nħobbu lill-oħrajn, komprejża anke ħajjitna. Ejjew allura nitolbu l-Ispiritu Santu jgħinna biex impoġġu l-ewwel il-ħabba ta' Alla, biex inħossuna maħbubin minnu biex aħna wkoll inħobbu lill-proxmu tagħna. Ħuti eżies, il-kelma tal-Mulej tistidinna biex nagħmlu għażla radikali għal Ġesu u għall-imħabba lejn il-bnedmin kollha. Għalhekk irresqu it-talb tagħna għall-Knisja sabiex bil-kelma u bl-għażliet li tagħmel tagħti xhieda tal-imħabba u ta' fedeltà lejn l-arus tagħha Ġesu nitolbu għal paċi fid-dinja li għandna ħafna bżonn dan iż-żmien, sabiex tifhmu li l-vera paċi mhijiex biss sewqa ta' tranquillità, imma passjoni għal verità, għal ġustizzja u l-għaqda nitolbu għal dawk li huma fil-bżonn sabiex isibu fostna min jgħinhom u jinqoħħhom nitolbu
Għalina għan prezenti f'din is-santwarju u dawk li qegħdin isegwuna permezz tal-mezzi soċjali sabiex l-imħabba tagħna bħala miż-żewġin, ġenituri, ulied, familjari u ħbieb tkun tirrifletti l-imħabba ta' Kristu qabel kollox nitolbu. Għal dawk il-pellegrini li jiġu f'dan is-santwarju u jitolbuna biex jitolbu għalihom bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pim. Biex dawn il-persuni ikollhom verament fiduċja f'Alla li tagħna l-Omnu Marija li lesta li twassal l-interċessjonijiet tagħna nitolbu. Permettu li talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, il Signore oggi ci ha invitato di mettere nel primo posto il suo regno. Preghiamo perché abbiamo la forza di fare le nostre scelte secondo la luce della tua parola, perché il tuo amore possa vivere tra di noi. Preghiamo, nitolbu. Il-res ukoll it-tal personali tagħna. Il-qamu lej dawn it-talbiet tagħna u għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex insiru nixbħu dejjem iżjed lill-Ibnek Ġesu li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit jubitek tajtna dan il-ħobs ta' din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-inbit jieħdu sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissejħab magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-jubitek tajtna dan l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minni siralina x-xogħol tar-ruħ. Għaddaf li mulej itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares mulej l-offerti li l-Knisja llum qed tagħmillek hija u titolbok u għamel li l-poplu fidil tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fil-qdusija u l-imħabba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżukħal lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodulek ħar bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmen tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-għaġli kollha infaħruk u ntennulek bla għejda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawiet, imbirek nġerri fil-sem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati, ħal ħobs, rat il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara l-ikla għal-kalċi reġerat il-ħaj tal id-disċipli tiegħu u għal. Ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xerret għaliku u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-dubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mettijek mulej. Għalek, aħna unamlu dam tifkira tal-mewtu l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni. U rodurek ħajra, xoġbok til-ħana għan u dimek biex naduk. Mitċa kontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'disewijiet, li inna nifdu seħmil ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tijek imxerda mad-dinja kollha. Wettaf li mħabba flimkien mal-Papa l-jum, l-isqof ta' Anton, mal-Ministru u l-poplu li jintksib talik. Ftakar fil-qaddeja tijek Michael Mufida u l-familja Zammit li joġbok issejħilhom għal għandek minn dinja. Ftakar ukoll f'dak ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha qudiemek fid-dawl tas-sebtiek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġi Mqazzom Alla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jiena talilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ġesu għalinna li jallu għal missierna, u min jemmen li jallu għal missier, ma nistawx ma narfux u ma nħobbux dawk il-persuni li din madwarna, il-proxmu tagħna. Din hija l-priorità. Kieku kull bniedem jaraf li jallu huwa missier, kieku ma ebda firda, ebda ġlied, ebda mimel. Imma il-fattu illi ħafna minn nies ma jarfux li l-Alla bħala mħabba. Ejjew nitolbu ħalli narfuh dejjem bħala missier fl-imħabba tal-proxmu. Walek nitolbu missierna li jinti fisma wed, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun l-tritint kif is-sema jidda fl-ard, ħobżna ta' kull-jum għatina l-lum. Naddu bitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la ddaħħalnex fid-ġrib iżda rizda mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba tijak il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem idnu u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħek. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla mulej Ġesu Kristu. Iżda ftiba tiegħek għal ħarsja u fejqan tawlu. Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla li jnaħħi d-nubet ta' dinja. ħejni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristi ħarisna l-ħajja ta' dejjem.
Grazzi, Signor Alla, gloria al Mistero li bennu l-Ispiritu Santu. Nitolbu, irċivejna mulej il-don tijek tal-Eukaristija. Nitolbuk li ners u sikwit lejn dan is-sagrament biex inkabbar fina il-qawwa tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Qabel ma nirċievu l-barka tal-aħħar, ngħidu talba l-Madonna ta' Pinu biex tenna biex nirringrazzjawha ta' dak kollu li Alla jagħmel magħna u biex insibu dejjem dik il-mħabba fi ħdana. Fidi ngħidu flimkien, Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirki inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlobalina metin bi, issa fis-sija tal-mewt tal-Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.